Fl-aħħar sigħat l-Awtorita dwar is-saħħa u s-sigurta fuq il-post tax-xogħol approvat rakkomandazzjonijiet ta' rapport li sar minn espert indipendenti Grieg li tqabbad mill-istess Awtorita biex iħejji rapport dwar is-sigurtà tal-proġett li se jiġġenera l-elettriku bil-gass f'Dellimara. Il-konklużjoni ewlenija ta' dan ir-rapport hija li l-power station il-ġdida u l-impjant tal-gass mhumiex ta' periklu għar-residenzi tal-madwar. Dawn il-konklużjonijiet tresqu għand l-Awtorità ta' Malta dwar l-ambjent, l-iżvilupp u l-ippjanar il-mepa fl-aħħar sigħat. Fl-istudju tiegħu l-espert Grieg Dr. Tqabbad ikkunsidra aktar minn 130 xenarju differenti skont id-direttivi Ewropej u standards internazzjonali. Fosthom id-direttiva ta' Seveso tobbliga lill-istati membri li jassiguraw li l-operaturi ta' impjanti simili jieħdu l-miżuri li jipprevenu aċċidenti kbar. Minn dawn l-istudji jirriżulta wkoll li l-proġett kif propost mhux se jkun qed jaffettwa l-operat tal-port. Dan hekk kif l-Awtorità dwar it-trasport tat l-approvazzjoni tagħha li l-pożizzjoni tal-proġett mhux se xekkel attivitajiet marittimi fosthom il-Freeport, l-oil tanking u San Luċjan. L-espert Grieg Dr. Tqabbad imqabbad mill-Awtorità dwar is-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol l-OHSA kien appuntat mill-Kummissjoni Ewropea biex ifassal ir-rakkomandazzjonijiet għad-direttiva ta' Seveso.